Proset hemmhekk lil Kaja, proset tista' tiġi hawnhekk dejja bil-kanzunetta bħarsitna l fuq daw kollha li jogħġbithom Kaja l-kanzunetta tagħha tistgħu tivvutaw l waqt li kienet tkanta kien hemm in-numru ta' televoting tistgħu hemmhekk iċċemplu u tivvutaw lil Kaja. Kif inti? Jiena tajba, grazzi inti tajjeb. Jiena laqgħa hawnhekk għaddejjin. Nsellem lit-telespettaturi. Grazzi lilek tal-li qed tagħti ċans lilna l-kantanti. Il-kantanti kollha tiġi hawnhekk, nu pjaċin niltaqgħu magħkom l-ewwel darba li. l-kanzunetta tagħna. Inti mhux l-ewwel darba li qed tuħu sem f'dan il-konkors. Waħda mill-kantanti stabiliti. X'ikun li ħajrek terġa' tuħu sem? Il-feeling li tħoss fil-konkors kanzunetta indipendenza huwa differenti minn konkorsi oħrajn. Xorta tkun f'kompetizzjoni vera, però il-fatt li jsir barra, jsir fuq il-fosos, il-feeling huwa differenti. Konserek nasab il-venue, il-location jagħmel differenza li fuq il-fosos kbira. Safrina fi ftit isiru kunċerti hemmhekk sakemm imbagħad twatwux għal I Love MTV, ġifieri il-post naħseb jien il-fatt li jkollkom apparti li qed tiġu ovvjament segwiti fuq television, però naħseb il-fatt li jkollok numru ta' udjenza hemmhekk lilkom li tkun tagħtu performance naħseb tgħinkom ukoll. Eżattament. Illum il-ġurnata ma tantx insibu konkorsi bil-Malti. Allura jiena ħobba ħafna lingwa Maltija. Allura sabiħu, il-fatt li ġarbaħtu ħafna jgħidu li kif sa terġa' tidħol hekk. Però titkun qed tikkompeti qabli dawk il-kantanti li qed jarawni jifmu il-dak li qed ngħid jiena. Il-feeling huwa differenti fil-konkors kanzunetta indipendenza. Meta tkun qed tikkompeti fih, tuħu pjaċir iktar nimmaġina. Ħafna. Kif tipprepara meta jkollok festival bħal da li għandu ċertu kalibru, kif tipprepara għalih anki għal forsi li mhix tiegħek taħdem mal-awtur, kompożitur, kif? Ovvjament dejjem hemm it-tim warajk. Hemm l-awtur li huwa Joe Kirkhope u l-kompożitur Mark Spiteri Lucas. Iva, nirrikjedu ħafna, naraw il-kanzunetta, il-beat, mbagħad hemm għandi insellimlu minn hawnhekk l-Antonio Muscat li jgħinna ħafna, il-marka Leja Baileys li jieħu ħsieb hemm ħafna xogħol, hemm ħafna nies li jieħu ħsieb bħala promotion kif isir fuq l-internet u hekk. Mbagħad hemm Gaetano li qed jieħu bħalissa ħsieb id-dera tiegħi kif nidher bħala l-bies u hekk. Hemm ħafna xogħol
xogħol. Imma taħdmu bħala tim, taħdem inti, per eżempju, semmejt il-Gejtano, taħdem miegħu, imma mbagħad mal-kompożitur u l-awtur, jew inkella fidejk meta jkollok Bħala image dejjem inħalli fidejn Gejtano, però ovvjament tinforma l-kompożitur l-awtur u li tara li kulħadd huwa kuntent. Għax vera jkunu wara l-kwint il-kompożitur l-awtur, però id-dient huma l-kanzunetti. Jiena nikteb, infatti din is-sena wkoll għandi kanzunetta li ħajkantaw għal K4. Nemmen li l-kompożitur meta jkun qed joħloq il-kanzunetta ġa jkun qed jimmaġina kollox. Ġi kollok isek storja tiġa għandek stampa f'moħħok u tibda tpinġi. Eżattament. Allura il-fatt li jiena nikteb ukoll dejjem inħobb dejjem nitkellem magħhom u nara li huma jaqblu ħalli kulħadd ikun kuntent bit-tim għax imbagħad wara tulejt jekk jgħidlek isma' dik stajt ilbes aħjar jew il-kulur. Fil-ġenet li għaddew kellna xorti iltaqgħu ma tal-K4 maż-żgħażagħ, grupp vera ħelu. Imma kif qed tħossok li għandek kanzun issa qed tikkompeti kontra kien nifsek. Ġifieri għandek waħda li qed kanta int. Imma mhijiex kompożizzjoni tiegħek. U l-oħra hija kompożizzjoni tiegħek ma m'intix qed kanta int. Kif tħossok għandek isek tnej? Però li ma tagħmilx differenti, di mhux l-ewwel darba ġieli kont anka fil-Eurovision li kelli studenti tiegħi jikkompetu miegħi, jiġifieri xorta nibqa' nirsisti magħhom għax jiena nemmen li meta kont bħalhom jiena dejjem ħarist il-fejn irid nilħaq. Allura, u looking forward, ħafna li ħajkun hemm huma. Kienet l-idea tiegħi li naqadhom l-erba' f'daqqa, ġifieri at the end, ma kienx l-idea tagħhom, kienet l-idea tiegħi li naqadhom kollha flimkien. Ġifieri eżattament, ma noħodix bħala kompetizzjoni, nemmen li l-ġurija qegħdin hemm u ħajamlu xogħolhom, m'għandux għalfej jifred dak li għandna bejnietna kemm magħhom u kemm ma' kull kantant ieħor. Ilek tkanta mhux ħażin. Ħafna. Kif bdejt il-karriera tiegħek? X'kien li ħajrek li kixat fil-familja? Mela, dejjem xtaqt insir kantanta, però l-mami dejjem ħaditni għasfin jiena u kienet tgħidli xi tkanta. Rizidek tisfen il-mama? Kont nisfen, kienet tajba ħafna fi sfin. U mbagħad kien il-Christmas concert tal-iskola. Meta kantajt l-ewwel darba, it-teacher għalt li inti tajjat l-iktar fil-klassi mel inti tkanta. U minn hemm it-teacher kienet qalet lil mami tiegħi isma' ħuda l-kanta ġvera għandha vuċi prometti. U minn hemm kienet ċediet il-mami. ċediet, għax hija kien ikanta. Għalli. Kienet għalt li m'għandekx isfin u xi tkanta. Għalla hu kanta u inti tisfem, eżax ikun tagħmel kollox. Eżatt. Imma bdejt il-karriera tal-kant u ikkonvinċej tiskanta kemm kellna kantanti li tibda titkellem magħhom mistaqsihom minn fejn bdew u kienu tal-iskola teachers li ppuxxjawhom bdew ikkantaw. Tiġri sal-lum il-ġurnata. Jiġifieri għalkemm illum infetħu ħafna opportunitajiet u tisma' fejn huma dak iż-żmien meta bdejt jiena għas tkun taf fejn għandek tmur min jgħallem u affarijiet hekk. Illum permezz tal-internet issir taf kollox. Tasal malajr. Tasal malajr għal dak l-oġġett li vera tixtieq. Illum għandhom l-opportunità, però xorta ħafna drabi l-għallima tal-iskola jindunaw li hemm talent. Kju kelli ngħidlek għażel għandek opportunità li tkanta ma' min trid kantanta barranin. Għażel li mtrid u inti tista' tagħmel performance miegħu jew magħhom jew magħha il-min tagħżel. Jiena dejjem kont noħlom u kont noħlobha b'mezz mhux ġasta ħolma, vera li tinwettaqa, però issa spiċċat fix. Għali? Għax kienet Whitney Houston. Jiena nammira u studjajt ħafna fuqha, ġifieri ma ndejjax ngħid. Naħseb dejjem kienet il-kantanta b'teknika kbira li nammira ħafna u naħseb għadha sal-lum il-ġurnata. Però naħseb ki kolli neħħi l-Whitney Houston, Beyoncé u naħseb. Beyoncé. Illum il-ġurnata Beyoncé hija waħda minnhom li l-kantanti saru mhux biss jitilgħu fuq il-palku jikkantaw ma jagħtu show. U Beyoncé hija waħda minnhom tara l-Jennifer Lopez tagħmel l-istess. U mbagħad tara bħala Adele li ma tantx tagħmel show bħal Beyoncé huwa totalment differenti. Għandek imenti tiġbed iktar qisek lej sfin lej jista' jkun għax bis-saħħa tal-mami. Jista' jkun. Li tagħti iktar show. Ħanajdlek, jiena nemmen li kull kantant mhux ix-show l-importanti, l-importanti li tkanta bil-qalb, jiena dik nemmen. Ġifieri għandek show u m'għandek show, l-importanti li qed wassal il-messaġġ tal-kanzunetta, mhux ġas qed tieħu ħsieb in-noti u daqshekk. Li tkanta bil-qalb. Jiena dik il-mami dejjem mal-mitieli minn dukon żgħira. U naħseb li l-lum il-ġurnata u kbirt u studjajt u dan, iva, nara f'diversi kantanti li meta xi ħadd ikanta bil-qalb,
iwassal li iktar dak il-messaġġ li nkun qed nistenna. Jindem ħafna drabi ngħidulhom, isma' importanti li tuħdu pjaċir intom għaliex jekk tuħu pjaċir inti Ħajluħu pjaċir titrasmetti għal il-pubbliku li jkollok, jiġifieri hija importanti ħafna. Xi futur, il-futur kif qed tħares lejh, għandek xi ħolm, xi pjanijiet għall-futur? Għandi nara, jiena noħlom il-ħin kollu ġi. Tajjeb, imma dak li jżommok, dak li jżommok. Dak li jżommok attiva fil-karriera tiegħek vera. Nimxu pass pass, għandi ħafna pjanijiet bħalissa qed nippreparaw kollha l-music video. Ovvjament hemm ħafna preparamenti, tibda bħala ħwejjeġ u dan, make-up u affarijiet. Ħafna xogħol, però nirringrazzja minn hawnhekk nerġa' t-tim kollu tiegħi li alla ħis waħdek ma jirnexxilek. Tikollok tim ma jirnexxilek. Isma' aħna nawgurawlek għat 19 Settembru għal konkors Kanzunett ta' Indipendenza jalla tmur tajjeb narawk dakinhar. Grazzi. Grazzi mill-qalb lil Kaja hemmhekk u minn Kaja ħammorru ħdej